Suġġett tal-qalbi ħafna. Muxek. Kemm importanti f'każijiet mediċi nitkellmu mat-tabib tagħna, u bagħad ikun hemm dietitians bħal Denis illi ħajbjenawna anke l-pjan tal-ikel. Issa, jiena nemmen li hija skont u xjenza turik, jiġifieri, illi pereżempju semmejtu inti stess l-intermittent fasting. Dan huwa prattikat f'diversi reliġjonijiet madwar id-dinja. Jista' jagħmlu kulħadd? Le. Jotal kulħadd? Le. Però min jiprattikaħ u m'għandux kundizzjonijiet illi bihom għandu bżonn li jikol spiss għal-mod tal-kelma, għal-pubbliku ġenerali, dan huwa metodu wieħed minn ħafna ta' kif nidem jikkontrolla kemm jikol fil-ġurnata. Ħanġibu eżempju sempliċi jiena wint Josef. Inti lejla ħadd ikoll l-aħħar fit-8 ta' filgħaxija? Jekk tikkalkula bej wieħed u ieħor 16-il siegħa wara, jiġi għada f'nofsinhar. L-ewwel ikla tiegħek ħad tkun għada f'nofsinhar bil-Malti qbist il-breakfast għada fil-ħodu. Meta inti mbagħad ħajkollok dik il-window, dik il-gap ta' bejn nofsinhar u 8 ta' filgħaxija li fiha ħadd iekol. Għax inti frankajt il-kaloriji ta' qabel nofsinhar u ta' wara 8 ngħiduha kif inhi ħafna minnhom ikunu quddiem it-television jew quddiem is-series, awtomatikament ħafna nies jiffrankaw, dik hija l-kelma Maltija, ħafna kaloriji żejda. Li kif se tgħidilna Denis aħjar huma l-kaloriji żejda li waslu għall-epidemija tal-obeżità li għandna. Mela hija tattika waħda minn ħafna. Għandek min jgħidlek kif semmi Denis, jien aħjar nikol ftit spiss. L-importanti, forsi l-iktar ħaġa importanti, illi b'kollox fil-ġurnata jiena kilt anqas milli ħraqt. Hemmhekk fejn Rodrik semma l-exercise. Kemm importanti li ħarqu. Permetti li sekonda, xi ħaġa illi naf x'rid jgħid biha Rodrik, però naħseb ta' minn niċċarawha, illi waqt l-exercise huwa importanti ħafna, jiena ta' xiex għandi l-aktar kontroll. Jekk jiena ħanikol 4000 kalorija, Josef, tajjeb, ħan għamel exercise biex naħraq 4000 kalorija, jista' jkun, probabbilment irid ikun atleta biex nagħmelhom dik. Minnaħa l-oħra jekk jiena il-pubbliku ġenerali u ħanikol 2000 kalorija, mhux aktar għandi ċans naħraq, nagħmel eżerċizzju, niċċaqlaq b'tali mod li nuża dawk l-2000 kalorija. Allura, x'l-aktar li għandna kontroll? Mhuwiex tal-abbundanza li nieklu? Għax ikan ħanifangaw, ħadkun ħafna iktar tqila biex